kemm nixtieq li ninvistak. O Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek irrejt nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu għatla tinsini, fidi u tama kattar fija, bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fehma l-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej, inta jixna b'sagrament tal-aġeb biex tqawwina għal ħajja ta' dejjem nitolbu li bil-għajnuna tal-anġli tmexxina fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Llum ħanamlu bħal-bieraħ ħanejdu t-talba tas-salmi f'dawn il-momenti sbieħ quddiem il-mulej. Infakkarkom fil-bijatu u l-ġdejt żagħżugħ ta' 15-il sena li miet 14-il sena ilu, Carlo Acutis, illi xtaq li jindifena Assisi, kien minn Milan, twilet Londra minn ġenituri Italjani u mit Milan 14-il sena ilu bil-leukemja. U il-Papa, mhux il-Papa, il-Knisja se tagħmlu tiddikjaraħ bejatu fl-10
ta' Ottubru. Il-bieraħ bdew juru bil-ġisem tiegħu fil-qabar fejn hemm il-Knisja tal-Ispoljazzjoni San Franġisk tas-Sisi. Nitolbu lil dan iż-żagħżugħ biex ikun ta' ispirazzjoni għaż-żgħażagħ tagħna u anke għalina biex nikbru fl-imħabba lill-Ewkaristija. Ommu missieru ma kinux imorru knisja. Bdew imorru knisja xirraw tan devot lil Karlo waqt il-Mart. L-ewwel nett minn meta irċieva l-ewwel tqarribina ta' 7 snin kien jagħmel kull mezz biex ma jitlef qatt il-Qudiesa qatt. U ommu missieru bdew imorru l-knisja meta jaraw imħeġġeġ daqshekk għal Ġesu u r-Rożarju. Qabel ma miet waqqaf sajt tal-misteri tal-mirakli ewkaristiċi fid-dinja biex id-dinja tinġibet iktar lejn Ġesu fl-Ewkaristija. U aħna għandna din ix-xorti sabiħa kun nhar ta' ħamis u fl-ewwel ġimgħa tax-xahar li niġu nfaħru lil Mulej. Min se joqgħod hawn magħna se jkun hawn il-kotba tas-salmi għat-tal. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil Mulej. Nsibu il-paġna 646, 646. Nqumu bil-wifqa. O Allah, heya ehli hisni, mulej fi tashahni. Gloria lil-Missieru lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Alleluja. Infaħru l-anġli lil-Missier jatina biex jassu fuqna dajfa u minar ħila u jmexxu l-passi tana bejt min nases tal-għadu ħajjen. Għaxu li tkabba bihin nifsu tkeċċa mil-postaġi u Dimitron tal-oli. Ajjura lina fittex li warrabna mitri tas-sema. Assis maħbub kun ma wisar fuqna bil-lejl binar tħallina
توحدنا حارسنا متى بيتو زمنا دايب في سلم وليلة تفيرو ستا لا جيهو gloria liti baliorina blanglitio ikun imbire brata hayran dejjem mal lejja kolla. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlisom. Kull ħin imbirek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Ibżgħu mill-mulej qaddisin tiegħu xejn ma jonqsu min jibża' minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien l-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Niżikħar lill-mulej għax bat l-anġlu tiegħu iħarisni. Ejja wuliedi jisimgħu lili. Jiena l-biża' tal-mulej nagħallimkom. Minu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara għomru kollu rizq. Ħares il-sienek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb. Fittex islim u imxi warajh. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u widnejh miftuħa għall-għajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jgħajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom midwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Iħarislu għadmu kollu, ebda waħda ma titkissir. Il-ħażin żunitu ta' irdu min jobot il-ġust iħallas għall-ħtija. Jifdi il-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jisken fih ma jkollux jipatti. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niżikħaj lill-mulej għax bat l-anġlu tiegħu iħarisni. Birku lill-Alla tas-sema u roddulu ħajr quddiem il-ħlejjaq kollha għax wera magħkom il-ħniena tiegħu. Niżukħaj il-mulej Alla li tista' kollox li intu li kont tal-li ħadt il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus implew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lill-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-latana u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixri l-ħutna li lejlu nar jixlihom quddiem Alla-tana. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Birku lill-Alla tas-sema u roddulu ħajr quddiem il-ħlejjaq kollha għax wera magħkom il-ħniena tiegħu. Ġie anġlu b'ċensir tad-debb u qgħad fuq l-artal
u taw ħafna nċens biex joffrih mat-talb tal-qaddisin kollha fuq l-artal tad-deb ta' quddiem it-tron ta' Alla. U d-duħan tal-inċens tela mat-talb tal-qaddisin minit l-anġlu quddiem Alla. Bil-wifqa, il-mulej Alla jibatlek l-anġli tiegħu Il-mulej Alla jibatlek l-anġli tiegħu biex iħarsuk fit-triqatek kollha. jibatek l-anġli tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej Alla jibatlek l-anġli tiegħu. L-anġli tagħhom dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewiet. Għal Kantiku ta' Marija, il-Magnificat il-klim qiegħed paġna 12. Ruj tfakkar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xetajne fuċu kont tal-qadija tiegħu, iva min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ liħinja. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' Drijo xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għalma wiet lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien l-antifona. L-anġli tagħhom dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewiet. Nitolbu lill-mulej biex flimkien mal-anġli li jagħmlu l-ordini tiegħu inħejju qalbna dejjem iżjed ħalli nisimgħu leħen il-kelma tiegħu u brat taħaj ngħidulu mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. Mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. O Alla inti għamilt l-anġli messaġġiera tal-eġubijiet tiegħek. Għamil li bil-għajnuna tagħhom għana wkoll inħabbru l-emejjel kbar tiegħek lill-bnedmin. Mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. Mulej fil-għoli tas-sema, l-anġli tiegħek qatt ma jiqfu jfaru bil-qdusija tiegħek. Għatina li tifħirek jinstema' il-ħin kollu fil-knisja tiegħek. Mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. Inti bat l-anġli biex jħarsu l-qaddejja tiegħek fi triqathom kollha. Għamel li kull min sab fil-vjaġġ jibqa' qawwi u sħiħ u jasal bislim u l-feħer. Mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. Inti bat l-anġli xandru islim li l-bnedmin, abbadhom jagħtu dejjem pariri ta' paċi lill-gvernijiet u lill-popli. Mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. Inta tibat l-anġli biex jiġbru l-maħturin tiegħek mill-erba' tirjieħ tad-dinja. Għamel li kull wieħed u waħda minn uliedek ikunu fost il-magħżulin tiegħek. Mal-anġli ntennu l-innu tal-glorja tiegħek. Il-Papa f'dawn il-ġranet jidilli nhar il-ħadd se jkun Assisi biex jiffirma enċiklika ġdida jew illum. Għada se jkun Assisi biex jiffirma l-enċiklika l-ġdida. Nakkumpanjawh bit-talb tagħna il-Papa li ħada l-isem ta' Sa Franġisk
ġifieri anke bħala papa għandu l-onomastiku nhar il-ħadd li ġej, nitolbu ħafna għalih biex l-ewwel nett jibqa' jgħix dan l-ispirtu Franġiskan li qed jgħaddi lid-dinja ta' żminijietna. U biex dan l-ispirtu aħna nkun nistgħu ngħixuh anke f'din l-okkażjoni sabiħa, aħna qegħdin qrib il-kunvent tal-Franġiskani hawnhekk, nintlew b'dan l-ispirtu Franġiskan, nitolbu li l-anġli kustodji tagħna jaħdmu fuqna ħalli inħobbu l-Vanġelu kif kienu ħobbu sa Franġisk, kien jgħixu il-Vanġelu bil-ħajja tiegħu ta' kuljum speċjalment fil-faqar, dak radikali u anke dak tal-ispirtu. Fl-istess waqt illum l-ewwel ġimgħa tax-xahar nippreżentaw membri tagħna tal-komunità tagħna li jinsabu l-isptarijiet u wednihom it-talb tagħna, nitolbu għalihom, dawk li jinsabu fid-djar tagħhom, persuni li għaddejjin minn tiġrejb fil-familji tagħhom minħabba nuqqas ta' relazzjonijiet u nuqqas ta' ftehim. Nitolbu wkoll għal dawk li għandhom problemi fil-ħajja tax-xogħol. Fraħanet ma ninsewx lil pajjiżna lil tant u tant nies illi qegħdin isofru minħabba din il-pandemija, dawk li tilfu lill-anzjani tagħhom, ġenituri tagħhom jew qraba tagħhom u ma setgħux ikunu qrib tagħhom fl-aħħar mumenti. Nitolbu għat-tobba u għan-nurses tagħna għal dawk li qegħdin jaħdmu biex iħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna. Nitolbu l-anġli kustodji tagħna, l-anġli tas-sema u l-arkanġli biex jidħlu għalina ħalli jbedu dan il-flagell minn fuq Malta tagħna u dex tagħna u minn fuq id-dinja kollha. Irresqu wkoll fil-ħannet it-talbiet personali tagħna. Ejjem nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dnubitna bħalma nagħfru lil min hu ħati għalina, u la taħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla bi provvidenza tal-Aġeb, inti jogħġbok tibatilna l-anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Fiċ-ċokun tagħna nitolbuk illi żommna dejjem taħt il-ħarsin tagħhom ħalli nissibu magħhom fl-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla, miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Dan għal-misteru għarku btejna, ejjew mela naduraw, u dimirriti ġodda surit qodma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sile jaraw li l-Missih roddu libek qalbna la kuliti lejom adbe rikta qalbna imħabitna fuq itti li l-Ispirtu li ġej minnu ħajru kol xej inqas kbir. Amen. Nitolbu
أعطيه alla missi للفديل تياك اللي يسموا إنه تتفعيل للهروف موتي علينا وموه بفدان المستير وقديس وعامل يوم ويهت نكونتمبلاو في الديات السبتية بكريستو سيدنا. إيكم إمبيرك الله إمبيرك لسم مقدس ديوم إمبيرك يسوع كريستو بيرو الله وبيرو بنيته إمبيرك لسم تجسو بيرك القلب مقدسة ديوم إمبيرك الدم عزيز ديوم إمبيرك يسوع في السانتيسمو ساكرامنت الأرتال إمبيرك l'Spirito Santo Paraclito إمبيرك الكبير ومطلع ماريا سانتيسما إمبيرك الإمانسا مقبولata concezioni تحها إمبيرك الدوم glorious تحها في السماء إمبيرك لسانتا ماريا Vergine Uomo إمبيرك سان جوزيف عروس كاستسمو تحها إمبيرك الله فلانجلي والقديسين بحر الملاي توم جنوب سكولا سيفو بابا بنيكولا الكبير عيد بيتو معنا وكلمة الملاي دوما هالدايم Gloria للمسير وللبن وللسبيرتو السانتو كيف كمل بدو الساعة دايم ويبقى الدايم تا دايم آمين. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملايمية امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجوفتيك جيسو قديسة ماريا أم الله أم الله أم الله اطلق علينا مدن به السوف السيات الموتانا آمين. قلبنا فتوة دين الكنيسة حيين وميتين مسيرنا لي انت في السماوات يتقدس اسمك تجي سلطنتك يكون اللي تريد في السماء يقدر في الارض. سلام عليك ماريا بالجراتيا مملية الملايمية امبيركا انت في وسط النساء امبيرك الفروت الجفتية جسوم أتيوم مولاي المستريح تدين يستريحوا وما في سلام. الليلة الطيبة لكل هذا.